Din l-esibizzjoni jisimha Batajsi Beauty u hija kollettiva fejn qegħdin jipparteċipaw 35 artist. Hija eżibizzjoni li l-fondi kollha ħajmorru għal Community Chest Fund. ħamsa artist qed juru x-xogħol artistiku tagħhom ġewwa l-Palazz ta' San Anton f'wirja bit-titlu Batajsi Beauty. Din il-wirja bil-għan li nġabru fondi għal Malta Community Chest Fund qed turi s-sbuħija minn diversi perspettivi. L-artisti ġew challenged b'din it-tema fejn kellhom isibu xi ħaġa li huma jarawha negattiva jew kera jew enajsor li ddejjaqhom u permezz tal-arti tagħhom jitrasformaw f'artworks li huma estetikament sbieħ. Dawn l-artisti kollha interpretaw it-tema ovvjament mill-punt tagħhom, però xorta irnexxinna naqdu jisom f'kategoriji. Naħseb l-aktar punt li forsi qed idejjaq il dawn l-artisti huwa l-over construction ħanejdu hekk li qiegħda toqtol ukoll l-ambjent ta' pajjiżna. Punt ieħor kien il-gwerra u l-immigrazzjoni, nies li jkollhom jaħarbu minn pajjiżhom ħabba l-gwerra. Kif ukoll anke l-element ta' xjuħija li kollha ngħaddu minnu. U punt ieħor huwa wkoll il-vjolenza. Din l-eżibizzjoni ġiet imtella mill-Arts for MCCF Committee. Aħna kollha volontarji u ħdimna ħafna biex din l-esibizzjoni tittella u nħeġġiġkom li tiġu żuruha. Ħadkun miftuħa mit-8 ta' Ottubru sal-23 ta' Ottubru u ħadkun miftuħa l-pubbliku s-sibtijiet u l-ħdud li ħinijiet huma mid-9 sa' nofsija u mill-5 ta' flaxija sa' 8 ta' flaxija. Din l-esibizzjoni għadha mtella ġewwa id-Depol Hall ġewwa l-Palazz ta' San Anton ħat-Tard.